Tnediet pjattaforma diġitali ġdida li tagħti l-possibilità lil bdiewa u r-raħħala biex ibigħu l-ħxejjex u l-frott tagħhom direttament barra l-mekkaniżmu tradizzjonali tal-pitkalija. Din l-inizjattiva mhux biss toffri diversi benefiċċji lil produtturi agrikoli lokali, iżda se tgħin ukoll l-Aġenzija Maltija tal-Ikel biex tiġbor informazzjoni aktar kompleta, preċiża u affidabbli dwar x'qed jiġri f'dan is-settur kruċjali għall-ekonomija u s-soċjetà tagħna. Il-pjattaforma hi konformi mal-Politika Nazzjonali tal-Agrikoltura, mal-Istrateġija għas-Sistema tal-Ikel Reżiljenti kif ukoll mal-Viżjoni Malta 2050. L-għanewlieni tal-inizjattiva u li tippromuovi mudell ta' ktajjen osra tal-provvista fejn il-prodotti jgħaddu direttament mill-produttur għalant il-konsumatur. Dan il-mudell jiffaċilita l-aċċess għal prodotti friski, jippromuovi l-ikel lokali u naqqas l-impatt ambjentali u bekku konformi mal-miri nazzjonali tas-sostenibilità. Fil-waqt li l-beħ li jsir mill-pitkalija u kompletament trasparenti u dokumentat, il-beħ dirett spiss ma jkunx irreġistrat bl-istess mod u allura joħloq nuqqas ta' bilanċ fis-suq. Għalhekk din il-pjattaforma se toħloq livell indaqs u ġust għal partijiet kollha involuti. Permezz tal-Aġenzija Maltija għall-Ikel il-pjattaforma se tiffaċilita l-ġbir ta' dejta dwar il-pis u l-volum ta' prodotti agrikoli mibjuwajn u bekk se tipprovdi għodda prezzjuża biex jiġu analizzati x-xejriet tas-suq, il-preferenzi tal-konsumatur u l-funzjoni tal-katina tal-provvista. Minn barra dan il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Maltija tal-Ikel sostna li l-bdiewa u r-raħħala li għamlu użu minn din il-pjattaforma se jkunu intitolati għal rata mnaqsa tat-taxxa ta' 3%, l-istess kif diġà teżisti għal beħ li jsir mill-pitkalija. Din ħadkun li l-bdiewa u r-raħħala jekk ibbijaw b'mod dirett, allura ħanqarbu iktar anka il-katina tal-ikel, ikun jista' jagħmel użu minnha u iħallas it-taxxa li hija ta' 3% li jkun jista' iwassal għall-konsumatur b'mod aktar effiċjenti. Il-Ministru responsabbli Anton Refalo spjega li jemmen bisħieħ li din il-pjattaforma se tkun għodda essenzjali għal bdiewa u r-raħħala waqt li se jgħinhom igawdu mill-benefiċċji fiskali u tnaqqas id-diskrepanza bejn il-bejħ formali u dak mhux regolamentat. Din kompatibbli ħafna kemm rigward il-Politika Nazzjonali tal-Agrikoltura, ir-reżiljenza tal-ikel kif ukoll il-viżjoni li għandha Malta għal 2050.